Iva, naħseb wieħed jista' jikkonkludi li hemm xi konflitt ta' interess għalfejn għax il-persuni li kienu nkarigati, il-gvern, propju biex jmexxu il-programm ta' esplorazzjoni ta' żejt f'Malta f'dawn l-aħħar 15-20 sena, huma wkoll fuq il-kumitat tal-importazzjoni ta' żejt. Issa dina tidher stramba għax inti jew ħadd tipprova tagħmel ħiltek kollha biex tfittex żejt fil-blata kontinentali. Jew inkella ħadd tkun iżjed interessat fix-xiri taż-żejt minn barra. Dawn kienu l-kummenti tal-ġeoloġista Dr. Peter Gadd brabta mal-każ ta' korruzzjoni fix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta. B'referenza għal lobby li ilu snin jimbotta biex Malta tibqa' timporta żejt minn barra, Peter Gadd jgħid hekk. Jista' jkun iva l-lobby taż-żejt jista' jkun ħafna qawwi, ħafna iżjed milli qed nimmaġinaw. Jgħid li f'Malta mhux talli ma nbnewx istituzzjonijiet biex jesploraw iż-żejt talli dawk li kienu jeżistu tkissru. Fir-realtà il-kontrarju għamilna, aħna fil-passat kellna dak li sejjaħ il-Oil Exploration Division li kien twaqqaf mill-Perit Mintov, mill-Prim Ministru ta' Malta, illi dan dal-aħħar snin spiċċa għal-uħ. Minflok ma bnejna l-istituzzjonijiet, żarmajnihom minflok, li din ħaġa stramba ħafna. Għax illum iż-żejt sar xi ħaġa importanti, iż-żejt u l-gass, għax huwa sors ta' enerġija li tiswa l-flus. Il-ġeoloġista Peter Gadd jgħid li l-fatt li l-programm ta' tħaffir għaż-żejt ta' Malta kien falliment sieħ ma ġarax b'kombinazzjoni. Din l-intransiżenza fl-esplorazzjoni taż-żejt. Tara li hemm possibilità ta' xi rabta mill-fatt li jista' jkun hemm xi lobby favur il-xiri ta' żejt aktar mill-esplorazzjoni ta' żejt f'pajjiżna. Jiena naħseb xejn ma jiġri b'kombinazzjoni. Naħseb il-fatt li kellna falliment f'dawn l-aħħar 20 sena fil-programm ta' żejt ma naħsibx li ġrat kombinazzjoni. Iva jista' jkun hawn min jaqbillu li Malta timporta żejt milli tfittex għaż-żejt fit-territorju tagħha stess. U naħseb li jista' jkun illi dan il-lobby kien influenti anki biex forsi tellef il-programm ta' esplorazzjoni ta' żejt f'dawn l-aħħar 20 sena. One News taqsal il-Dr. Gadd x'possibilità teżisti biex pajjiżna jsib iż-żejt. L-esperjenza tiegħek taħseb li f'pajjiżna nistgħu hemm possibilità jew hemm probabilità li nsibu żejt? Iva, għandna potenzjal. Sissa ħafna mit-tħaffir li sar f'dawn l-aħħar 50 sena kien fil-Grigal ta' Malta, f'dak li jsejjaħ ir-Ragusa Basin. Però għandna areas oħrajn interessanti ħafna. Peter Gadd jgħid li pajjiżna ma jistax jibqa' jistenna li jitlesta l-pipeline tal-gass sal-2018 biex jaqleb miż-żejt għall-gass. Naħsib li għandna bżonn indumu 5 snin jew iżjed. Naħseb dinna, issa ovvjament skont xi pjaniti jkun hemm, naħseb nistgħu naqilbu għall-gass fi żmien iżjed qasir u anke nifrankaw il-flus ukoll. Iżid ukoll li l-gass huwa alternattiva sikura. F'da l-aħħar tisma' fuq television min qed jgħid li daw tankiet jistgħu jisplodu, eċċetera. Fil-verità għalhekk il-gass jiġi liquefied, infatti LNG, liquefied natural gas, biex ma jkunx jista' jisplodi. Ġifieri fi stat likwidu dal-gass ma jistax jisplodi, ġifieri dan li qed nisimgħu illi dal-gass ħajsplodi mhix korretta.